tim li jaqadna, tim li jaħdem għal-bajda u l-ħamra, bi pjan li qed jara li l-poplu se jkun qed jaħdem biex jgħix b'niċċeġġ ekonomiċi ġodda u għajnuna li verament se tkun qed tiswa ta' ġid għall-familji Maltin u Għawċin. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta ppreżenta l-kandidati li se jmorru quddiem il-poplu Malti u Għawċi għal vot ta' 30 ta' Mejju li ġej f'isem il-Partit Nazzjonalista. Din hija il-Malta Għawdex tagħda li l-kol flimkien irridu nibnu. Determinati, lesti, preparati illi verament aħna wettqu dak illi wedu. Fejn iż-żgħażagħ tagħna ikollhom opportunità jgħixu, jaħdmu u jkollhom familja ġewwa Malta. Fejn iż-żgħażagħ tagħna jingħataw l-opportunità illi jsiru sidien ta' djarhom. Fejn il-familji tagħna ikunu propju fiċ-ċentru fil-qalba tal-politika ta' Malta u Għawdex. Fejn il-ħaddiema tagħna verament ġewwa pajjiżna jaħdmu biex jgħixu u mhux jgħixu biex jaħdmu. Matul il-jum ta' tlieta, Alex Borg ippreżenta l-kandidati għall-elezzjoni ġenerali. 65 kandidat f'isem il-Partit Nazzjonalista li se jkunu qed jersqu quddiem il-poplu Malti u Għawċi mifruxin fuq 13 il-distrett ta' pajjiżna. 42 minnhom se jikkontestaw żewġ distretti. F'diskors illi wassal mill-barrakka ta' fuq, Alex Borg spjega illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jaħdem sabiex iservi f'5 snin li se jkunu qed jiddeterminaw x'tip ta' Malta rridu naraw. Illum warajja għandi tim ta' kandidati kollha mimlijin enerġija, mimlijin esperjenza, pero fuq kollox mimlijin bimħabba lejn Malta u Għawdex. Determinati illi jmexxu lil pajjiżna fid-direzzjoni tajba. Sabiex nissalvagwardjaw liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lin-negozji, lill-familji, lill-anzjani tagħna, lill-Maltin u l-Għawċin kollha. Wasal il-mument fejn ma nibqgħux nitkellmu fuq il-blu u l-aħmar imma naraw verament l-interess nazzjonali. Alex Borg insista illi hu jemmen fin-nies, jemmen fiż-żgħażagħ, fl-anzjani, il-familji u l-poplu Malti u Għawċi b'viżjoni waħda għal ġid komuni sabiex pajjiżna jerġa' jmur fid-direzzjoni tajba.